Id-direttur tad-Direttorat tal-Litterizmu Diġitali u Ħiliet Trasversali Nila Tart qal li l-intelligenza artifiċjali, l-AI, mhix se tieħu post l-għalliema, iżda se tieħu post l-għalliema li ma jużawx l-AI fit-tagħlim. Is-Sur Tart li kien fost persuni oħra fuq panel fil-konferenza EdTech għalli din il-ġimgħa d-Direttorat nieda l-Istrateġija l-Edukazzjoni Diġitali 2024-2030. Stqar li l-akbar sfida li kellu jindirizza d-Direttorat fix-xhur ta' riċerka li waslu biex tfasslet l-istrateġija kienet kif se jibdew jgħallmu l-litterizmu diġitali. Spjega li ħarsu lejn lan tat-tagħlim tas-suġġetti u bdew jinkorporaw l-AI fit-tagħlim. Bħal eżempju semma l-matematika u spjega kif b'tamir li juża l-AI l-għalliema qed tara l-liema studenti pereżempju weħlu fuq somma u permezz tal-AI dak il-ħin stess taddilhom somma oħra li tajnhom jaslu biex isolvu is-somma li weħlu fuqha. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija l-Innovazzjoni Diġitali Kenneth Brincat għalli fost l-oġġettivi tal-Awtorità hemm li tara li l-pubbliku juża t-teknoloġija li qal illum parti mill-ħajja ta' kuljum u tikkumplementa l-edukazzjoni. Fis-sens li t-teknoloġija tista' tgħin l-edukatur biex ikun jista' jgħallem aħjar u iktar mod iktar effiċjenti lill-istudent. U vice versa, l-edukazzjoni hija importanti biex wieħed ikun jista' jagħmel użu mit-teknoloġija. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malt Enterprise Gert Farrugia qal li huwa importanti li mhux biss tidħol it-teknoloġija fl-edukazzjoni, iżda jidħol ukoll il-ħsieb kritiku dwar l-aħjar użu tat-teknoloġija. Is-sistema edukattiva tagħna tidħol ħafna iktar sistema fejn dak li huwa diġitali, dak li huwa teknoloġiku nagħmluh iktar u ndaħlu l-tfal jistaqsu għalfejn qed jużaw dik it-tip ta' teknoloġija. U hemmhekk fejn jidħol l-edukazzjoni u t-teknoloġija sabiex fil-klassijiet tagħna it-tfal ikunu diġà preparati għal postijiet tax-xogħol tal-futur. Fil-ftuħ tal-konferenza l-Ministru l-Ekonomija Silvia Xkembri qal li l-benefiċċji tal-EdTech jestendu lil mill-konfini tal-klassi biex isawru l-futur tas-soċjetà u tal-ekonomija. Semma fost oħrajn li l-EdTech diġà indirizza numru ta' ħiliet li kienu nieqsa fis-suq tax-xogħol permezz ta' diversi inizjattivi ta' programmi ta' taħriġ. Żied li l-EdTech hi opportunità oħra biex jinħolqu impjiegi f'diversi setturi u jappoġġja lill-intrapriżi żgħar u medji fl-operat tagħhom. Tem jgħid li f'ambjent teknoloġiku li qiegħed il-ħin kollu jinbidel huwa daqstant ieħor importanti li tikber il-kultura tat-tagħlim matul il-ħajja u li wieħed jaġġorna kontinwament il-ħiliet tiegħu biex jadatta u jkun aktar reżiljenti.